it-tentazzjoni hija li aħna nippossedu. Meta il-Papa Franġisku jitkellem dwar San Giuseppe ħobb jirrepeti li aħna ngħidulu San Giuseppe ta' qalb safja, l-arus kastissimu ta' Marja Verġni. Papa jgħid mhux biss kwistjoni ta' sess, imma l-fatt li Giuseppi għex il-missjoni tiegħu mingħajr ma jkun padrun, mingħajr ma jkun dittatur, mingħajr ma jgħid il-Madonna u Ġesu tiegħi. Ma kienx dik il-qalb ta' San Giuseppe. U min irid jgħix il-kastità, dan irid jitgħallem. Meta inti tħares lejn persuna, ħares lejha b'qalb safja. Dik mhux tiegħek, anke jekk hija martek, anke jekk hu żewġek. Mhix kwistjoni ta' possess oppressiv, veru ngħidu huma espressjoni sbieħ il-mara tiegħi, ir-raġel tiegħi, għax hemm mogħtja li inti lqajt, imma mhux li tuħu possess li joħnoq, u allura jkollok dritt anke titratta l dak li jkun mod aħrax jew kattiv. Aħna nfakru tant verġni martri tal-ewwel sekli, Agnese, Ċeċilja, Anastasja. Illum qegħdin infakru martri u verġni tas-seklu 20. Nitolbu l-interċessjoni ta' Marja Gorretti għan-nisa kollha, għaż-żgħażagħ kollha, irġiel u nisa, li ħafna drabi jiltaqgħu mal-esperjenza tas-sesswalità f'ambjenti vjolenti, anke bl-immaġini, anke bil-viżwal, biex il-mulej ilaqqaħħom mażbuħija ta' dan il-lingwaġġ ta' mħabba, li għax huwa l-lingwaġġ ta' mħabba għandu is-safa sabiħa tiegħu.